36 vettura ġdida, 30 għal Rapid Intervention Unit u 6 għal Road Policing Unit biex l-att ta' vetturi disponibbli għal dawn iż-żewġ taqsimiet irdoppja u b'hekk żdiedu b'mod sostanzjali il-kapaċitajiet tal-pulizija u l-viżibilità tal-korp madwar il-pajjiż. F'ċerimonja fix-xatt tal-Kalkara li fiha ġew varati dawn il-vetturi, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri qal li dan l-investiment jorbot mal-insistenza li huwa dejjem għamel biex ikollna preżenza akbar ta' pulizija fit-toroq u qalb in-nies. U b'dan il-mod għal Dr. Camilleri li jintbagħat messaġġ ta' serħan il-moħħ, deterrent u punt ta' referenza għan-nies. Żied jgħid li dan l-investiment huwa parti mill-istrateġija Malta ippreparata li tenfasizza fuq il-prevenzjoni u komunitajiet aktar siguri waqt li taħseb għal kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar għall-uffiċjali tal-korp. Investiment massiċ fir-Rapid Intervention Unit fl-aktar vetturi li ħinkollu ikunu fil-komunità u anke fir-roads policing. Illi tuna riżultati tajbin ħafna sabiex inkomplu nipprevjenu, sabiex inkomplu nassiguraw sigurtà mill-aqwa fost l-aktar 12 pajjiż fid-dinja għal Malta għawdex. Nofs il-vetturi l-ġodda tal-RIU tħallsu minn fondi tal-Unjoni Ewropea permezz ta' kontribuzzjoni ta' €1,000,000 f'dak li l-Ministru Stefan Zrindzot-Sopardi qal huwa turija ta' kif fondi Ewropej qegħdin jiġu tradotti f'tisħiħ konkret tas-sigurtà nazzjonali. Għal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà l-iskop tat-tisħiħ tal-flotta għandu għan ċar. Biex l-uffiċjali tagħna bid-dedikazzjoni, bil-professjonalità tagħhom ikompli kontribwixxu sabiex kif kellna is-sena oħra anki dis-sena inkomplu innaqsu ir-rata ta' kriminalità lanqas rata per capita li kellna fl-aħħar 25 sena kif ukoll inkontribwixxu għal toroq aktar sikuri. Is-Sur Gafà semma li fl-aħħar sena l-uffiċjali tal-RIU wettqu aktar minn 612,000 kilometru ta' rondi u l-fuq minn 3,400 spezzjoni fit-toroq. Għall-uffiċjali f'din it-taqsima, il-vettura hija għodda mill-aktar importanti, speċi ta' assa mobbli. Il-kuntistabbli Omar Sharif laqa il-wasta tal-vetturi l-ġodda li qalu ma' mamra bl-aħħar teknoloġija fis-sewqan u għal xogħol tal-pulizija. Beacon lights l-aħħar modell ukoll għandhom features interessanti u jidhru ħafna iktar ġifieri anke għat-toroq għas-sigurtà tagħna u jkun jistgħu jarawhom in-nies u iktar viżibbli kif ukoll il-markings li għandhom u anke għandhom ġew mamrin b'gunrek sabiex l-armi tagħna jkunu aċċessibbli aktar malajr f'każ ta' emerġenza u bżonn. Żdiedet ukoll il-flotta tal-vetturi tal-aktar taqsima riċenti fil-korp, ir-Road Policing Unit li inkarigata kemm mill-infurzar tar-regolamenti tat-traffiku kif ukoll mill-investigazzjoni ta' inċidenti serji ta' traffiku.